Il-Forum Żgħażagħ Laburisti nnieda l-kampanja Start, kampanja għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li għandha l-ħsieb li tħeġġeġ is-sem taż-żgħażagħ. U jekk il-bidu tal-kampanja huwa sinjal għalli ġej, wieħed għandu għaliex ikun ottimist. Dan għax l-attività tal-ġimgħa filgħaxija kienet iddominata minn preżenza qawwija ta' żgħażagħ, fosthom 58 kandidat żagħżugħ u żagħżugħa li se jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'isem il-Partit Laburista. Fost din il-ħeġġa taż-żgħażagħ, il-Prim Ministru kellu appell dirett għal dawk li nataw id-dritt tal-vot għall-ewwel darba. Iż-żgħażagħ li qegħdin jarawna ta' 16 ta' 17 manka lill-ġenituri tagħhom. Ngħidilhom għamlulhom kuraġġ, jivvutaw il-min iridu, li ma partit iridu, besides the point. Imma rridu nagħmlu kuraġġ lil dawn iż-żgħażagħ biex fi 11 ta' April joħorġu u juru lill-Ewropa kollha x'tip ta' drittijiet f'dan il-pajjiż progressiv kapaċi nagħtu. Tul din l-attività, il-Prim Ministru wieġeb il-mistoqsijiet ta' dawk preżenti. Joseph Muscat fisser kif xhieda ewlenija li żgħażagħ qegħdin fiċ-ċentru tal-ħidma ta' dan il-Gvern hija l-garanzija għaż-żgħażagħ. F'sentejn biss irnexxina ndaħlu din il-garanzija. U fi 12-il xahar tajna il-qatt fost iż-żgħażagħ irnexxina naqtawh pratikament b'terz. Tema li tħasseb li żgħażagħ hija s-sistema tal-pensjonijiet. Hawn, il-Prim Ministru saħaq li l-miżura ta' Child Care Centers b'xejn qed issostni s-sistema tal-pensjonijiet f'pajjiżna għaliex żdied l-involviment tal-mara fid-dinja tax-xogħol. Din riforma li rridu nagħmlu fil-pensjonijiet aħna, fil-waqt li ma nollux l-età tal-pensjoni, fil-waqt li ma nżidux il-ħlas tal-bolla, ħatkun riforma femminista. Riforma femminista għaliex ħatkun qedtejn terfa lil eluf ta' nisa minn faqar li jistgħu jaqgħu fuq. Irrefera wkoll għar-rating li l-Aġenzija Standard & Poor's tat lil Malta f'rapport li ħareġ ftit sigħat qabel din l-attività. Din għalija sodisfazzjoni enormi. Illi l-ikbar problema li kellna sentejn ilu llum il-ġurnata irnexxilna nagħmlu turnaround u rnexxilna bl-iktar mod illi jista' jaraħ kulħadd dawarnija f'opportunità li toħloq ix-xogħol u f'opportunità li ħad toħloq aktar xogħol.